B'investiment ta' 1.9 miljuni euro fi proġett ta' riġenerazzjoni finanzjati mill-Awtorità Maltija Turizmu l-MTA u Infrastructure Malta, il-pjazza tal-Mellieħa ngħatat dera xierqa biex ukoll titgawda bl-aħjar mod mill-latta Maltin u turisti li jżuru din il-lokalità tant popolari. Il-proġett ta' fejda li jinkludi pavimentar ġdid, sistemi taħt l-art b'servizzi tal-ilma, dawl u drenaġġ iżjed moderni, flimkien ma' installazzjoni ta' planter ġodda ġie inawgurat mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u dak responsabbli mill-infrastruttura Aron Farrugia it-tlieta filgħaxija. Preżenti wkoll ir-rappreżentanti tal-Kunsill tal-Mellieħa, il-Kap Eżekuttiv u ċ-Chairman tal-MTA Karlo Mikallef u Kevin Gulija, id-Direttur Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Rejfil Abdillah u laqdiet Mellieħin. Il-Ministru Bartolo tkellem dwar proġett li wassal għal Pjazza Isbaħ iktar moderna u iżjed aċċessibbli għal kull min iżura u enfasizza li dan il-proġett huwa xhieda tal-impenn tal-Gvern li jixpruna kwalità fil-prodott turistiku f'Malta u Għawdex. L-għan aħħari tagħna huwa li l-Mellieħa tkun destinazzjoni ta' kwalità sabiex bekk tkun qiegħda taqgħod ukoll fi pjan holistiku bħala parti mill-istrateġija tagħna tat-turiżmu għall-10 snin li ġejjin. Rridu naraw li jkollna kwalità across the board ukoll fid-diversi niċeġ turistiċi li qed ninvestu fihom. Ma hawnhekk qed ninvestu bi sħiħ fin-niċċa tat-turiżmu kulturali u dik reliġjuża sabiex bekk inkomplu naraw li verament ikollna turiżmu sostenibbli għas-snin li ġejjin, turiżmu li jkompli jkun il-katalista u pjattaforma li minnu mbagħad il-Gvern iwettaq il-programm soċjali tiegħu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Farrugia faħħar il-ħidma ta' Infrastructure Malta fejn spjega kif din il-pjazza reġgħet ingħatat lura lin-nies u lill-komunità tal-Mellieħa. Semma li l-materjal li ntuża jirrispetta l-wirt storiku tal-pjazza u li fil-ġejjieni se jitniedu aktar proġetti li jkomplu jagħtu priorità lin-nies. L-investimenti li għamilna f'din il-pjazza tal-Mellieħa li tmiss mal-4500 metru kwadru hija turija tanġibbli ta' kif investiment li din nagħmlu jagħti priorità lin-nies fuq karozzi u mezzi oħra ta' trasport. Dan huwa il-mod ta' kif allura qegħdin naraw li ntejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies biex bekk inħallu il-legat għall modernizzar ta' pajjiżna.